21 sena wara li tilef li żewġ uliedu fl-attakki terroristiċi ta' Sharm el-Sheikh, Claudio Bastianotti jgħid li żmien ma ħassarx l-uġieħ ta' dik it-telfa. Daniela ta' 25 sena u oħta Paula ta' 22 sena kienu marru l-Eġittu għal vjaġġ biex jiċċelebraw il-gradwazzjoni ta' Paula. Missierhom irrakkonta ma' TVM News kif wara l-attakki l-familja baqgħet tistenna bil-ħerqa telefonata jew messaġġ li jikkonferma li kienu għadhom ħajjin. Da dik l-aħbar qatt ma waslet. Iżda minflok ħallat batija tiqirdu, Claudio għażel li jagħtiha tifsira oħra billi jgħin lil-tfal u adolescenti vulnerabbli. Io ho pensato, ho creduto e ne sono ancora convinto. Irridu niġġieldu u nelbu l-uġieħ, mhux biex nivvendikaw ruħna, iżda biex minn din it-tbatija jitwiled xi ħaġa tajba. L-uniku mod kif nistgħu niġġieldu huwa billi nibdlu l-uġieħ f'imħabba lejn it-tfal, għax permezz tal-eżempju nistgħu nibdlu ħajjithom. Claudio qal li kienet il-fidi li tagħtu s-saħħa biex kompli jgħix bit-tama li xi darba jerġa' jara lill-uliedu. Quello era un periodo veramente difficile. Jekk hemm ċans nerġa' nħaddan u nara miġiet lill-bniet tiegħi, hija biss il-fidi li se tagħtili. U kien lest li jaħfer lil min seraqlu lill-uliedu fi fjur Zozito. Se devo scegliere tra l'aver perdonato. Jekk irid nażel bejn il-maħfra u nuqqas ta' maħfra, ma nafx jekk wasalx biex naħfer tassew. Iżda kuljum nipprova nersaq aktar lejn il-kunċett tal-maħfra. Mit-traġedja twildet il-Fondazzjoni Daniela e Paola, għaqda volontarja bbażata f'Casarano fin-nofsinhar tal-Italja. Il-Fondazzjoni toffri ambjent residenzjali, edukazzjoni u appoġġ lil tfal u adolescenti vulnerabbli. Claudio jemmen li b'dan ix-xogħol qed iżomm ħajja l-memorja ta' uliedu. Perché loro avevano questo carattere. Bil-karattru li kellhom konvint li kienu jappruvaw din il-fondazzjoni. Dak li għamilt wkoll minħabba xewqa li ntawwal il-memorja tagħhom. Il-ħajja ta' żewġ tfal tiegħi li nqatlu bla ebda raġuni. 21 sena wara l-attakk il-memorja ta' Daniela u Paola għadha tgħix fil-ħidma li qed tagħti tama u ġejjieni aħjar lil tfal u żgħażagħ vulnerabbli.